Il-lejli tajjeb, nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm Isfed fuq l-Abjad. Programm li fl-ewwel parti tiegħu se nkomplu niddiskutu il-każ tax-xufier, tal-isparatura tax-xufier tal-ex-ministru issa Manuel Mallia. Żewġ tiri li għamlu ħoż kbir fil-pajjiż matul dawn it-tleġimat. U kollox jindika li dawk iż-żewġ tiri ħajkomplu l-ħoż tagħhom ħajkomplu jidwi anke fil-ġranet illi ġejjin. Irrid ngħid li dan il-programm qiegħed jiġi rekordjat l-erba' wara nofsinhar u dan qiegħed ngħidu minħabba li naturalment fil-politika l-affarijiet ħin kollu jkunu qegħdin jiżviluppaw. Biex niddiskuti dan is-suġġett għandi miegħi fl-istudio lil Matthew Vella mill-Malta Today u lil Rachel Attard mill-Malta Independent. Grazzi ħafna li qajtu l-istedina tal-programm Isfed fuq l-Abjad. Ħalli nibda ftit fuq l-aħħar issa, l-aħħar sigħat, l-aħħar żviluppi illi kien hemm qabel ma mbagħad immur ftit lura anke lejn dak illi ġara matul dawn it-tleġimat. Manuel Mallia Rachel issa rriżenja. Rriżenja li jidher kienet anke waħda sfurzata fis-sens li kollox indika li dan ma tax ir-riżenja tiegħu fl-aħħar momenti l-Prim Ministru ma kien fadal li tatri oħra ħlief illi jiġi għalu jirfirma l-karta biex dan jirriżenja minn Ministru ħalli jingħatar Ministru ieħor minn floku. Taħseb però li dal-każ issa spiċċa waqaf hawnhekk l-affarijiet issa mietu Manuel Mallia spiċċa minn Ministru, Ministru ġdid u l-ħajja tkompli mod normali għal dan il-gvern. Jew kellha taħseb li dinja r-reperkussjonijiet ta' dal-każ. Naħseb illi l-istejjer se jitbidlu kull sija dwar dan il-każ. Jiġifieri l-ewwel nett għandek sitwazzjoni fejn Manuel Mallia għadu ma tax ir-riżenja tiegħu, jiġifieri dik ma ninsewix, għadu ma tajjiex ir-riżenja tiegħu. Jiġifieri qatt irridu naraw dan wan hux ħajbat ir-riżenja tiegħu jew le, u t-tieni ħaġa hux se jiġi offrut. Jiġifieri l-Prim Ministru l-bieraħ qal li Manuel Mallia qatt għandu rwol importanti x'jagħti lill-gvern, lis-soċjetà Maltija. Ġifiri, qatt irridu nisennew jista' jkun li fil-ġranet li ġejjin il-Prim Ministru se joffrilu kariga lilu. Però le, ma spiċċax Manuel Mallia. Importanti li wieħed jgħid li Manuel Mallia għalkemm beda fil-politika riċentement fl-aħħar elezzjoni, però huwa figura b'saħħitha ħafna. Ġifiri, l-ewwel nett anke l-fatt li meta l-ewwel darba li kontesta, mill-ewwel tela jekk mhix se jrażbalm fuq żewġ distretti. Ġifiri, dana għandu saħħa fil-partit fil-Partit Laburista. Ġifiri, irnexxielu fi ftit xhur jagħmel impatt qawwi ħafna, impatt illi sħabu illi kienu ilhom fil-Partit Laburista għal numru ta' snin li kontestaw l-istess distretti mamlux, jidher li mamlux l-istess saħħa. Sa tajt wieħed jista' jgħid li jisma' kien hemm il-magna tal-partit wara illi qed tippuxxija wkoll. Vera wkoll għax ma ninsewx illi kien ġie anke fil-konferenza straordinarja tal-Partit Laburista kien anke ngħata ċerta klawt qawwija fil-konferenza nnifisha. Jiġifieri jien ma naħsibx li Manuel Mallia story spiċċat, imma għadna fl-ewwel chapters tagħha l-istorja. Interessanti, l-ewwel kapitlu meta ħafna jaħsbu li din l-istorja kienet intemmet. Matthew, ma nafx tikkondividix l-istess opinjoni ta' Rachel. Fuq il-kliem għall-Muscat, pereżempju, li ħalli l-bib miftuħ jew li għajt għandu rwol importanti li xilab. Jien nipprova nara ftit eżattament Muscat x'qed jipprova jgħid. Għax hekk Muscat kellu raġuni biex ineħħel il-Mallija ir-rapport għall-bord ta' inkjesta, naħseb tagħtu raġuni ċara. Jiġifieri jekk ma rridx jgħid pereżempju dakinhar l-ewwel ħaġa meta ġrat, meta kellu jitlaq Mallija mill-ewwel. Kienet iħossu mhux ma kienx ċert jekk għandux ineħħel il-Mallija, ir-rapport tal-bord ta' inkjesta tagħtu raġuni valida ħafna biex ineħħel il-Mallija. Il-problema hija li baqa' sal-aħħar jisu jipprova jżija l-bih il-Mallija. Fis-sens beda jipprova jgħid isma' għataw posta lih, il-bit miftuħ. X'qed jipprova jgħid Joseph Muscat? Huwa ċert mir-riżenja? Għax ċertament pereżempju fil-każ ta' Reza Mit, mill-ewwel qas huwa, mar hemmhekk bil-press conference, għal Reza Mit ħanneħħih u ħanitfa' Michael Kassar. Ma tax l-istess option biex jgħidlu isma' ħantik ir-rapport biex taqra, sowa kif għamel ma' Mallija. Li sfortunatament tal-Muscat għamli ta' iżjed tara li għax wara kollox il-politika hija logħba wkoll ta' stage management. U Joseph Muscat bena kampanja fuq aspettattivi kbar, fuq aspirazzjonijiet kbar, ikunu l-ewwel fl-Ewropa l-aħjar kabinet fl-istorja. Mela fil-każ ta' Manuel Mallia, jekk kien hemm każ fejn kellu isma' jien ħa nieħu deċiżjoni issa, jew għall-inqas nissospendik pending the inquiry,
emmek kera tittiħet il-deċizjoni. Pero, għalli xumbat baqa ikarkar? Dikija il-mistoqsija li ħafna din jagħmlu, għaliex kien hemm żewġ okkażjonijiet oħra, waħda qabel l-elezzjoni ġenerali l-każ Angelo Farrugia, kien għadda intqal kumment fuq il-ġudikatura u kien neħħieħ minn deputy leader, jiġifieri mhux xajta, kien deputat mexxej. Imbagħad il-każ ta' Godfrey Farrugia li kien tneħħa minn Ministru tas-Saħħa. Fuq jgħidu sempliċement tinda. L-intom tal-medja kontu għamiltu pressjoni jiena ngħid biraġuni kważi ddeħaktu bi għadi għamiltu ma nafx kemm l-istorja dwar il-famuża tinda. Fl-aħħar imbagħad kien. U kellu ma kellux xogħol oħra donnu dak in-nar Muscat ħlief li neħi lill-kofl. Illa għaliex allura fil-każ ta' dawk iż-żewġ individwi ħazzjoni immedjata u fil-każ ta' Manuel Mallia. Din hija deċiżjoni diffiċli l-Muscat. Ħanajlek għandna niftakru wkoll li Manuel Mallia ġi scouted jew talent spotted għandna jgħidu hekk minn Muscat personalment. Safina firma li, per esempio, maddix mill vetting process tal-partit. Le dik ta' dik interessanti, ġdik jgħi ġifiri Muscat, kienet lażla personal, minna li Muscat kien semmi għu kol, kien għal-nżit mi għu. Waċi festin kien ta' għammi għu ġifiri. U biex nżit ma' Matthew kol kien għal, niftakar, Muscat kien għal fuq Manuel Mallia, illi actually Manuel Mallia fuq Muscat kien għal jena għajat nisjeb ma' dan il-moviment u kien jisu għed u koll jirrifjuta illi semmi li sem partit laburista kien għamil żmien. U kien qal li jiena naqbel mal-valuri ta' Joseph Muscat, mal-prinċipji ta' Joseph Muscat. Allura, il-Prim Ministru ma naħseb jiena ħassu diffiċli li f'daqqa waħda lil dal persuna li l-iktar donnu li taħ. Tinsew x'anke il-Ministeru li taħ. Il-Ministeru li taħ huwa Ministeru qawwi kbir, enormi, ġifieri kabinet kbir, però hu Ministeru. Mallia kien jisu poster boy tal-switchers u koll, so ġifieri kienet ġifieri a lot has been said about in-nies li kienu jivvotaw għan-nazzjonalisti u sabu mbagħad raġuni biex jivvotaw għall-Labour grazzi għall-Muscat. Imma Manuel Mallia wkoll kien parti minn dik il-forza li kellu Muscat jgħid isma' ara minn qed tingħaqad miegħi sewwa. Ġifieri naħseb din kienet diffiċli ħafna l-Muscat. Il-fatt li pereżempju ħabatu taħ ir-rapport, jien nimmaġina nagħmel parallel pereżempju mal-kwistjoni ta' Barroso u Dalli sewwa. Barroso neħħal il-Dalli mill-ewwel. Għalkemm fuq rapport li llum nafu li kien mimli skorrettezzi l-investigazzjoni saret kontra l-liġija Ewropea, hemm ħafna u hemm dibattitu kbir fuq il-mod kif saret l-investigazzjoni. Imma f'dal każ hawnhekk kellu raġuni biex jneħħih lil Manuel Mallia. Kellu jien naħseb li kien rapport għalkemm li seta' jmur iżjed fid-dettall u ma nafux it-transcripts tal-affarijiet li qalu n-nies, speċjalment fejn hawn nies pereżempju hawnhekk li semmew li bidlu l-version of events tagħhom. Għallu ma nafux eżatt minn x'għalu. Imma dal rapport naħseb ta' raġuni biex jitneħħa mill-ewwel Manuel Mallia. Short of saying li Manuel Mallia kellu jitlaq dak il-ħin stess, għax fil-każ xin il-labxot hija sempliċi dan seta' għatilel xi ħadd. Ġifieri dik kienet l-ogħla. Taħsbu li se jkun hemm reperkussjoni fis-sens li s'issa jidher li fil-Partit Laburista, fil-Grupp Parlamentari Laburista, l-uniku persuna li titkellem pubblikament u hija kritika tat-tmexxija tal-Prim Ministru hija d-deputat Laburista Marlene Farrugia. Sa dal-għadu stess ittella fuq Facebook tagħha din u tajt li għandha titlaqa l-konferenza ġenerali u the beginning of the end qalet tal-movement Laburista. Proprjena tiegħi statement daqsxejn assaġerat li tnin qabel l-elezzjoni. Però wieħed jista' jiddiskuti dik għalih. Però taħsbu li Manuel Mallia jista' jkun it-tieni persuna li jibda jesprimi ruħu jew b'xi mod jagħmel il-ħajja diffiċli għal Joseph Muscat. Ma neskludijiex, mhux qed ħaj jagħmilha żgur, ma neskludijiex infista tal-fatt li huwa persuna nerġa' ngħid li għadu ma tax ir-riżenja tiegħu s'issa sa tgħid wara l-ofsena għadu ma tagħux. Jiġri xi ħaġa li ilu qed iżommu milli dan issa nafu li l-medja kollha pruvat tikkuntattja lil Manuel Mallia, però silenzju stampa verament. Jiġifieri ma nafux x'qed jiġri f'Manuel Mallia fil-moħħ u fil-loġika tiegħu, però jien naħseb illi jekk Manuel Mallia ħassu m'għandux jirriżenja, jew il-Prim Ministru ħass illi m'għandux jgħidu biex jirriżenja qabel l-inkjesta ma tispiċċax. Naħseb illi ir-recordings li bdew ħirġin kienu bozza ħamra għall-Prim Ministru u għal Manuel Mallia illi xi ħadd minnhom jgħid isma'. X'għad ġiet tirriżenja Manuel. Jew Manuel stess jgħid jien irrid nirriżenja. Either or. Exactly.
il-recordings li bdew ħirġin, at least fil-ġimgħa sħiħa mill-ġurnalisti tan-net, kienu uħadd ma nnega li dak mhux vera, ġifieri dik oħra rridu ngħidu, ġifieri il-medja kollha rrapportatahom vera, uħadd ma qal isma' daw manipulati jew daw mhux vera d-diskors tagħhom. Kien hemm problema fl-ewwel verżjoni. Fl-ewwel verżjoni ta' transfer. Jiena naħseb hawnhekk għandna nagħmlu ma' punt ġurnalistiku wkoll, ġifieri. Hija problematika meta pereżempju wara ħafna wara li ħarġu ħafna recordings jiena naf li warning shots. Il-kelma warning shots ġiet imsemmija minn l-acting commissioner. Ġiet użata minn l-acting commissioner. Li ovvjament illum nafu li qudien naħseb għandna ngħidu fuq il-mod kif il-politiċi jaħdmu meta jkun hemm dawn is-sitwazzjonijiet. Intużat mill-kap tal-oppożizzjoni naturalment biex ikun jista' jattakka dak li għamel Kurt Farrugia f'dal-każ il-Government Communications Chief tal-Gvern, ovvjament jitfgħu responsabilità fuq il-Prim Ministru. Diġà kellu kien hemm il-pressjoni fuq il-Prim Ministru biex jieħu azzjoni fuq Manuel Mallia, imma ovvjament kien hemm ukoll l-attentat li ngħidu sma' imma inti x'kont taf għax Kurt Farrugia bil-fors kellu kien qed jgħidlek dak kollox. Naturalment jien naħseb kienet importanti immedjatikament li jkun hemm dik l-onestà mill-bidu nett. U jinħarġu recordings, għarret naf li mkoll l-istrateġija ta' meta jinħarġu recordings, imma ejja ma jkunx hemm dubi meta jkun hemm dawn ir-recordings li ngħidu isma. Jekk l-acting commissioner qal li kienu warning shots, ma mhux noqogħdu nitalmu wara li kien hemm il-warning shots. Sorry, jinsib li ħassemmi wkoll il-fatt li bħalissa l-Prim Ministru qed jiġi akkużat mill-Oppożizzjoni li daw qed jgħidu l-Oppożizzjoni mar jorqod wara dal-inċident. U l-Prim Ministru qal anke l-bieraħ stess fil-konferenza isma' jiena ma kontx naf sa dak il-ħin eżatt x'ġara. Però l-Oppożizzjoni minnha qed tgħidlu le inti kont taf. Jekk l-Oppożizzjoni qed tgħid li għandha raġun, għandha tissostanzja iktar dak l-argument fl-opinjoni tiegħi, mhux sempliċement tgħid titfaħħa hekk. Jekk l-Oppożizzjoni għandha let's say recordings tal-Prim Ministru jsir jaf, aħjar taqtal l-ispekulazzjoni, għax mill-pnaħat tal-Prim Ministru l-biraħ kien, għalmenu dak il-ħin, kien kategoriku ħafna fejqa l-isma, jien ma konċ naf. U nista kważi nasal biex nifmu li vera ma kienx jaf, meta anke tkellem xi jumej wara minn għalija kienet press conference ta' ċogħem ma kellha xejn taqsam ma' Manuel Mallia, ma kulħadd il-ġurnalisti ovvjament ibbombardjaw fuq dan is-suġġett u għal kompletament maċċettax dal-inċident u deplora dak kollu li sar minnaħa ta' Manuel Mallia. Fost in-nies oħrajn li semmew f'din il-każ tal-isparatura kien hemm il-Chief of Communications tal-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern, Kurt Farrugia, però ikun fuq il-Chief of Staff tal-Ministru Manuel Mallia, Silvio Cerri. Issa fil-każ ta' Silvio Cerri, l-inkjesta li saret donna skolpatu li Silvio Cerri, intom bħala molta tudeja għadu li Silvio Cerri ċempel fil-newsroom tagħkom biex jibdel il-verżjoni. Għadkom issostnu għandhom da fjattu ta' għazgħin għalek semmejt. Spiega għalek xinġar, għax inti rrid ngħid inti ma mintix. Lera, nasaponi kif ġurnalist fil-medja fil-Malta. Nasaponi spiegat Silvio Balzan meta kien mar jixet fil-bord tal-inkjesta, għalli ċempillu Silvio Cerri biex għajdlu biex jisma, dawn kienu warning shots, ta' dan għallu good guy dan, naħseb xaġek għal. Jien naħseb li fil-fatt, mux biex il-bord tal-inkjesta, mamriċ bizziet attenzjoni għonek fuq ta' Silvio Cerri, min jafalix, għallek għanna bżon nikonna transcripts, ta' xaqal Silvio Cerri, għax għonek Silvio Cerri l-ewwel qal li ma kienx jaf bl-istqarrija, il-Kmissier Iżball, u mbagħad sirna nafu, għall-inqas sirna nafu li użit il-kelma flajru, ma kelma warning shots, u rrid ukoll insista mill-leader biex jiddaħħal id-dettall li Stephen Smith li tiġi l-vittima f'dal każ. Kien kellu livelli ta' blad alkohol għolin ħafna f'jismu dak il-ħin. Jien ma nafx għaliex ħadd mu qed jagħmel biżejjed ħadd mod jagħti biżejjed attenzjoni fuq ir-rwol li lab Silvio Cerri f'dik kwestjoni. L-arkab tal-Oppożizzjoni li kien iżet interessa fir-rwol ta' Kurt Farrugia. Jien naħseb li hawnhekk Kurt Farrugia u anke Ramon Attart jidhru li għamlu attentat biex tinbidel l-istqarrija. Iżda jsemma wkoll li kien Manuel Mallia fid-depow li kien qal isma' qiegħ inħorġu l-istqarrija. U Silvio Cerri hawnhekk mela joħroġ ukoll li użiet mela u bidel version of events li tal il-bord tal-inkjesta u użiet il-kliem mal-istqarrija. Ma Silvio Cerri nistgħu ngħidu li kien
at best economical with the truth. So ġifieri kelma oħra biex tgħid li gideb l-ewwel lill-bord tal-inkjesta u mbagħad bidel version of events. Number plate ma jafux laqas. All right. Però hemm din l-impressjoni li Silvio Sherry chief of staff huwa persuna ta' saħħa kbira wkoll dan il-gvern. Silvio Sherry magħruf fiċ-ċirkli politiċi nazzjonalisti kif ukoll f'dawk laburisti. L-apwol importanti fil-kampanja ta' Manuel Mallia. Campaign manager, u għabbe nasib jek mirza jirżbal, ovvjament, nasib kien jagħti servizz li żewġ partiti wkoll bil-kumpanija X mingħalija kumpanija tiegħu tan-Nexus. Ġifieri nasib in-nies fil-partiti jafu li donhom ma jridux forsi jmissu Silvio Sherry. Jider ukoll li Silvio Sherry għall-inqas issa hemm ma nafx ikkorreġuni jgħid żbaljat għadu chief of staff tal-Ministeru tal-Intern. Jiġifieri kemm se jkollu l-lok fejn ikun his own man? Però naħseb li sempliċement qed tikkwota l-website, jiġifieri l-website vera tad-DOI. Hekk tajt, però. In-nies bħalissa qegħdin jippakkjaw l-affarijiet. Ma nimmaġinax, jiġifieri l-ewwel Karmel, il-Ministru Carmelo Abela ma naħsibx li jrid l-istess this, he wants his own people, u ġifieri dawn nafuha. Però li qalmet jukoll, hemm xi ħaġa hemm fattur li qisu donnu fil-medja u fl-imħuħ tan-nies għada ma ġitx influenzata biżejjed. Jiġifieri meta rajna dar-rapport tal-inkjesta, da kien qisu ċirasa fuq il-kejk, għaliex qed ngħid hekk. Għaliex daw jekk tħares lej x'jiġri jien ma nafx il-Malta Today, però aħna nista' nikkonferma għall-gazzetta tagħna. Jekk Makdonnu f'daw 22 xahar tal-Ministru Mallija ma kienx hemm separazzjoni bej Pulizija u Ministeru. Taw, tal-Pulizija ġifieri jiena naħseb li żball partikolari li sar f'dan l-inċident hija u ħarġet minn recordings meta l-Kummissarju qallu lill-Pulizija għal xin qallu għandil kert fuq in-naħa l-oħra tal-linja. Tana qed ifisser li daw kienu il-ħin kollu jiftemu bejniethom. Mentri il-Pulizija suppost kellha tagħmel huwa rapport u investigazzjoni tagħha kompletament indipendenti mill-gvern. U di ma kienx għaliex qatt tilgħat xi rasa, għaliex anke meta aħna fil-passat bħala ġurnali konna nibatu mistoqsijiet lis-CM Mariu li hija l-PR tal-Pulizija. Kollox jiġu rispondut mill-Ministeru. Ma kienx hemm awtonomija. U di naħseb jien irrifletti tħażin anka fl-imħuħ tan-nies hemm barra allu li l-Pulizija ma tħossokx sejf magħhom. Taħseb li allura li l-Pulizija wkoll ma tiġix biss mill-gvern. Jiġifieri min ukoll jiġifieri kelli esperjenzi fejn pereżempju kont niġi mistoqsi fuq xi ster kelli waħda dis-sena ma kienx relatata żgur mal-gvern. Tiġi minn mill-policing effort tal-korp, jiġifieri il-mod kif jitmexxa l-korp. Hemm xi anke kien hemm xi telefonati tan-net fejn wieħed kienet qal il-Ministru jirbaħ fuq il-Kummissarju. Eħe, tal-HR, meta qal biex jaħdem il-Ministru. Kif il-Ministru jirbaħ fuq il-Kummissarju, il-Kummissarju suppost huwa dak li qed imexxi l-korp. Il-fatt li kellna riżenja, jiġri meta tela l-Gvern Laburista kien hemm John Rizzo bħala Kummissarju tal-Pulizija. John Rizzo tneħħa minn Kummissarju il-Gvern għamel il-Peter Paul Zamit bħala l-Kummissarju ġdid. Jagħmel ftit xhur jidħol f'kontroversja ora l-oħra jirriżenja Peter Paul Zamit, jinħatar aġent kummissarju ġdid Ray Zamit iktar milli tkeċċa da ma netax il-kariga ta' kummissarju tal-Pulizija. U issa għandna kummissarju tal-Pulizija ġdid. Tażbulija nintħil politiku esaġerat li qed issemmu intom li kien il-kawża ta' dak kollu li ġara fil-Malta. Nintħil politiku f'kollox Malta. Naħseb qiegħed ngħidu kif inhi. Iż-żewġ partiti kienu. Minn dejjem kien hemm, minn dejjem anke fuq television pereżempju, naf li llum nitkellmu fuq il-PBS, pereżempju Samin Busuttil, l-aħħar darba ġifieri ħatafa daqsxejn il-ġurnalista tal-PBS, għalkemm naħseb forsi għandu jkellem lin-nies fil li qed imexxi PBS. Imma jien naħseb li l-intil politiku dejjem iżista fil-television, fil-Pulizija. Fl-armata naħseb ukoll, għalkemm ovvjament nimmaġinu kun hawn Jason Azzopardi jgħid l-isma. Ħdimna ħafna biex tiġi professionalize l-armata. Imma din hija fortunatament fattur reali tal-klassi politika Maltija. Persuna oħra li tpoġġa taħt il-spotlight kien Kurt Farrugia. Issa aħna l-koll nafu kif taħdem is-sistema tal-komunikazzjoni tal-gvern, jiġifieri il-kap tal-komunikazzjoni tal-gvern. Jikteb l-istqarrija jew xi ħadd jiktiblu l-istqarrija, però fl-aħħar mill-aħħar hu jgħaddi lil minnu fuq, jiġifieri f'dan każ lill-Prim Ministru, u mbagħad ukoll il-Prim Ministru li ħafna drabi approva jew le dik l-istqarrija qabel ma toħroġ. Id-DOI, għax ingħatak l-impressjoni li donna l-istqarrija li ħarġet kitiba d-DOI, id-DOI kull ma jagħmel jirċievi l-istqarrija minn naħa tal-Ministeru
biex nkunu sempliċi ħafna jafas il-bottura fuq il-keyboard li jasend u din tmurantkom u ntuħam tirġifuwa fi newsroom taqom. Pero għafdik, jista jisir l-argument, għal-kem naturalment, u għafdik argument mġebbet, illi mal-wel mal-lija għu ta' kollox, għanka fuq din l-istqarrija, mentri il-kap tal-komunikazzjoni tal-gvern, il-flaħar mill-aħħar ħareġ din l-istqarrija, l-ura l-uffiċċju tal-Prim Ministru, dak ukoll dik l-inkjesta. Ma kert, għonek l-inkjesta turi li kert, Reġa ċempel, għallus ma inti ċertli ma warning shots, għaxemplu l-um il-Times, għallus ma dan kif jisegħu warning shots jek naraw it-tira, għanke ritratti tagħna, ġifiri jien naħseb, humilment ngħid, ġifiri kif rajt il-rapport, jien rajt sforzi ġifiri ta' kert Farrugia biex jipprova jara eżattament jekk kellu xi ġimgħu reżammit. Jekk Minister Żbarr kien hemm konfront ukoll ma' reżammit u Manuel Mallia. Jien nitkellmu pereżempju fuq il-mod Manuel Mallia hawn kif jiġi ppreżentat. Manuel Mallia kien qed jipprova jiċħad dak li kien qed jgħid reżammit li ra l-istqarrija. Mela ma nafx għandna nagħżlu wkoll il-verità lejn min qed ixxaqleb iżjed. Kert Farrugia għamel effort biex l-istqarrija tiġi updated naħseb jom jibdula. Mentri mbagħad kien hemm il-Ministru li nafu li kien qed iddepaw hemmhekk kien qed żamm l-oriġinal biex niftehmu. Però biex ukoll, ġifieri jien naħseb li kert idealment kieku konna anke l-transcripts tal infatti f'paġna 5 ta' dak ir-rapport jgħid skont paġna 16 naraw transcript ta' Kert Farrugia. Tkun tajba kieku naraw eżatt x'intqal. Però naħseb li anka għal benefiċċju tar-rettezza ngħid jiena. Jekk kien hemm persuna li kien qed jiġi interrogat f'din investigazzjoni, kieku jiena għal dak il-perjodu qasir, kieku jiena Kert, ma nidirx nimxi mal-Prim Ministru biex almenu anka jien inħalli ftit spazju. Issa tista' tagħmilha taqbilx miegħi, imma kważi għal korrettezza ngħid, mhux biex nuri li jiena skolpevoli. Jiena anzi, minn l-inkjesta jidher li mhux, ġifieri m'għandix għal fejn id-dubi tal-inkjesta, imma kont inħalli ftit. U fil-fatt fuq din ngħid ukoll ħażin li l-kol niddubi ta' l-inkjesta. Għall-inqas ngħid jiena din l-ewwel darba ġifieri li ngħidna inkjesta issa forsi ma ġiex intervistat kulħadd, inkjesta li ħarġet b'xi ħaġa f'ġimagħtejn. U sirna nafu ħafna affarijiet. Jiena sib kienet importanti li sirna nafu, nixtieq joħorġu transcripts, li sirna nafu Silvio Scerri pereżempju x'qal f'din l-inkjesta, x'kien ir-wol jew il-Ministru Mallia li kien qiegħed hemmhekk u x'ir-wol tiegħu f'din il-kwestjoni kollha. Għal ħares ma kienx hemm inkjesta. Jien naħseb ħana ngħidlek fejn kieku kelli ngħid li communications wise kien diżastru għal Prim Ministru, l-inkjesta hija silver lining fil-biċċa kollha. Ovvjament l-Oppożizzjoni kellha r-wol tagħha x'tilab fija, ġifier kieku ma kienx hemm isma' il-konvenzjoni li hawnhekk kien hawn cover-up u kien hemm attentat ta' tempering tal-evidenza ma semmejniex minnaħa ta' nies tal-Pulizija li vera tinkwetani, kieku ma kienx ikollna l-inkjesta. Ġifier din hija silver lining ta' di kwestjoni kollha. Jiena ma nafx intom matul daw il-ġranet kontu xewx qegħdin tagħmlu xi sondaġġi tal-opinjoni pubblika li mbagħad naturalment ippubblikawha fil-gazzetti tagħkom partikolarment nhar taħt, però għandkom it-tnejn għamiltu surveys. Intom għamiltu survey dwar l-impatt tal-budget u kemm jaħsbu lin-nies se jkollhom impatt pożittiv fil-budget għal din is-sena. U jiena l-impressjonani kien li filwaqt lis-sena l-oħra 53% kienu qalulkom li ħajkollu impatt pożittiv fil-budget. Għall-budget ta' din is-sena 28% biss għalulkom li l-budget ħajkollu effett pożittiv. Issa li jekk wieħed ikollu jara għall-inqas l-ewwel reazzjonijiet tal-budget mill-korpi kostitwiti u s-soċjetà ċivili kien pjuttost pożittiv, anzi kienet kważi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista biss li ħarġet tajt li dak il-budget anti-soċjali. Allura jderċa li kien overshadowed ħafna mill-każ Manuel Mallia. Bla dubju anke tifta tal-gazzetti. Mentri intom minnaħa tagħkom għamiltu sondaġġ u xejn 84% tan-nies kienu qegħdin jgħidu li Manuel Mallia għandu jirriżenja. X'impatt issa b'mod issa termini ta' popolarità taħsbu li kellu? Taħseb li ta' daqqa kbira kif qed jingħad lill-kredibilità ta' dan il-gvern? Taħseb li dan il-gvern jekk ħajsiru jiġu pubblikati x'sondaġġi fil-ġranet li ġejjin se juri li l-popolarità tal-gvern u tal-Prim Ministru naqset jew hija xi ħaġa li tgħaddi? Ma din forsi mhux kwistjoni ta' Mallia u l-popolarità tiegħu. Din iżjed għandha x'taqsam mal-Prim Ministru kif aġixxa f'dak każ.
ġifri fin qabel maġlu Farrugia, maħabba l-komment, naħseb kienet ovvjament għal-vantaġġ tiegħu elettorali dakinhar, rrid jeħles minn Anġlu Farrugia, mela għaliex f'dal-każ m'għamilx l-istess ħaġa. Jiġifieri, sa jmien Busuttil għandu raġun meta jgħid isma' falla test tal-leadership għax ma derx, għax id-dehra importanti. Għax again, l-elezzjoni, il-kampanja elettorali Laburista, l-expectations, l-aspirazzjonijiet, dan l-stage management kollu, il-politika dik jew PR. Mhix biss l-arti tad-deċiżjoni, imma kif timmanaġġa l-aspettattivi tan-nies. U hemmhekk in-nies ridu li mallija ma jibqax ministru. Mhux ngħid mhux nazzjonalisti biss. Żgur li ħafna Laburisti wkoll mhux imbilli kien hemm dik il-messanġ jena tal-gvern li jisma fejn kulħadd beda jċabċab. Lux ovvjament dawn huma nies. Iġifieri f'dal-każ kienet muskat hemmhekk kellu jidher li huwa steadfast, jgħid isma' din hija kwistjoni ċara hawnhekk se tgħinmu xi ħadd. Ir-riżenja. L-aħħar mistoqsija xi ħin letterament tarinna. Taħsbu li kienet turning point tal-Partit Nazzjonalista, Rachel? Naħseb illi ma nistax ngħid jiġi f'termini jekk jisejjaħ elezzjoni għadha l-Prim Ministru x'ħajrbaħ il-partit naħseb għadu kmieni. Però naħseb illi dan kien l-ewwel test ta' għal-Prim Ministru biex naraw kif se jaġixxi f'di s-sitwazzjoni. Però naħseb illi it is a ripple effect, in-sens illi il-PN jekk tħares lej xagħmel f'dawn l-aħħar ġimgħat, naħseb illi għamel l-argumenti tiegħu wera l-evidenza tiegħu, eċetera, għamel press conferences u rebaħ punti anke tħares lej l-editorjali li nkidbu, eċetera, n-nies fuq Facebook, social media se x'jgħidu. Però naħseb illi wana dok min wis biex tajt jekk il-Partit Nazzjonalista wux ħarġa jirbaħ l-elezzjoni u le għax 36,000 vot b'disa siġġiet maġġoranza mhijiex ċajta. U t-tieni ħaġa naħseb illi nimmorru għall-argument oriġinali li bdejna bih fil-programm li kien illi this is the beginning of the book and not the end of the book. Issa jekk il-Prim Ministru ġifri il-Prim Ministru naħseb li jrid jagħmel il-homework politiku tiegħu u jgħid isma' jiena x'ħan għamel jekk Manuel Mallia jagħmel li hekk jew hekk. Xejn tagħmel il-Prim Ministru minn dil-event, ġifieri jekk se jieħu tal-liema politika li għandu jieħu. Naturalment Mallia mhux it-tip ta' politiku organiku bħal huma nies bħal Evariz Bartolo, li huma nies li għaddew mill-istrutturi tal-partit. Li huma nies importanti ħafna meta l-politiku kun xi ħadd li beda f'ċerta strutturi u jaf eżattament kif taħdem il-politiku. Mallija jisu fenomenu ta' dawn iż-żmienijiet berlusconjani fejn inti taqbad tieħu il-financial controller tiegħek pereżempju u tgħid l-oħroġ għall-politika. Dawk in-nies għandhom problema naħseb xi kultant. In-Nazzjonisti rebħu battalja li bdiet mill-bidunet meta kien hemm pereżempju niftakar kwestjoni il-pulizija neħħiet il-permess tal-boxing event ta' Scott Dixon li nafu li hemm kwistjoni relatata ma' Silvio Scerri dakinhar. U ġrew ħafna affarijiet minn dakinhar l-hawn u fl-aħħar everything came to a head bil-każ Xin. Setgħet qatt ma ġrat imma ġrat. U ġrat issa jiġifieri turning point għal-Partit Nazzjonalista? Naħseb il-Partit Nazzjonalista mhux din hija kif qed jibbattalja li rebaħ il-Partit Nazzjonalista. It-turning point għal-Partit Nazzjonalista naħseb tiġi f'affarijiet oħra fl-idejat, l-ideoloġija demmar kollha aħħar darba interessanti ħafna. Semma sma id-direzzjoni tagħna hija ċentru Xelluk, affarijiet interessanti ħafna, kollox wait and see, nistennu wkoll anke l-elezzjoni ġifieri se joħroġ minn dawn il-korrenti ġodda fil-Partit Nazzjonalista. Nistennew naraw. Sinjuri, grazzi ħafna tal-ħin tagħkom. Bekk ġejna fit-tmim tal-ewwel parti tal-programm Isbed Fuq l-Abjad, fit-tieni parti suġġett totalment differenti. Se laqgħu ma' Edi Akulina mill-Miranda Publishers, il-ktieb 360 Malta 360 b'ritratti bellezza sena ħajpubblikaw ktieb ieħor f'dan is-sens, però din id-darba ħajkun xi ħaġa totalment differenti, għal xejn bħala pakkett sejħ. Se nkunu qegħdin naraw uħud minn dawn ir-ritratti filmati illi hemm f'dan il-ktieb li ħajlaqala magħhom Edi Akulina. Nintaqgħu minn ftit tal-ħin.
Nilqakom għat-tieni parti tal-programm Iswed fuq l-Abjad. Kif għadilkom miegħi fl-istudio issa ħajkonna lil-Anna, lil-Ledija Kulina mill-Miranda Publishers, illi ħajkonna miegħu f'dawn il-ftit li għandna flimkien. Intervista interessanti ħafna għaliex il-Miranda Publishers, kif forsi tafu, jippubblikaw l-ktieb Malta 360, dan huwa dak l-ktieb sabiħ ħafna sa nkun qegħdin naraw. Fejn inti tara dawk ir-ritratti sbieħ ta' Malta li letteralment tibqa' impressjonat kemm għandna pajjiż tal-Meraviglia, pajjiż sabiħ. U tibqa' impressjonati kollha għax tibda tinduna kemm Malta nbidlet matul is-snin. Din id-darba il-Miranda Publishers ser joħorġu edizzjoni oħra speċjali din id-darba, pakkett speċjali. Illi Ledija Kulina se jkun qed jorina, se jkun qed jispjegana fiex tikkonsisti dan il-pakkett. Edi, grazzi ħafna lil għajt l-istedina ta' dan il-programm. Jiena rajt dan din edizzjoni għajt impressjonat xi ġmiel. Però anke aktar minn hekk din id-darba s-sinifikat ta' din l-edizzjoni. Ħalli fidejk biex tispjega għaliex jiena sejjaħ din l-edizzjoni speċjali. Mela, ħana ma daqsxi introduzzjoni fuq Miranda, 25 sen ilu. Malta ċelebrat 25 sena minn disin indipendenti u twildet il-Miranda Publishers. U minna l-ewwel ktieb The Malta 360. Għaddew 25 sena, Malta tiċċelebra 50 sena mill-indipendenza u wkoll 10 snin minn disin parti mill-Ewropa. Li għamilna did-darba għal-lavorja għaddew dawn 25 sena u għamilna diversi kotba fis-sede ta' Malta 360. Ridna nagħmlu xi ħaġa speċjali. Din is-sena Malta tiċċelebra kif kulħadd jaf 50 sena mill-indipendenza u l-10 snin minn dħulna fl-Unjoni Ewropea u rridna nagħmlu pakkett uniku. Pakkett li huwa issa id-dar għandek komodina u kultant f'dir komodina tiftaħ il-bieb, tiftaħ il-kaxxun u tara kultant it-tawlera tara biċċa tara medalja, tara bolla, tara biċċa bitsilla. Aħna li għamilna minna kaxxa. Mamula bl-idej bil-ġilt. Li għadi li għadin naraw. Li għadin naraw għawek. U iż-żewġ protagonisti li minar dubju bidlu l-kors tal-istoria tagħna. Huma Dr. Boċu Lever u Dr. Fenega Dami. Wieħed fil-żmien l-indipendenza u Dr. Fenega Dami minn dħalna fl-Ewropa. Fih, meta tiftaħ il-ktieb, issib għandek inti medalja. Imbarra medalja għandek first day cover. Mela, dala. Ikun ġodin il-kaxxa. Ikun ġodin il-kaxxa. Imbagħad inċalla darba inti tiftaħ l-ewwel massib għandek medalja. Li nistgħu naraw għal naturalment. Eżattament. Għandek il-medalja hawnhekk, medalja tal-fidda, ċertifikata wkoll magħmula għat-tapposta għal dan il-pakkett ma tinstabx imkien ħlif dan il-pakkett. Il-medalja hija dak li qegħdin naraw aħna naturalment fuq iż-żewġ protagonisti il-kaxxa. Għandek għandek meta id-dati minn dak kienu meta kienu Prim Ministri u ovvjament Dr. Fetal Talmi kien President ukoll. U għandek il-50-10. Is-suġġett huwa 50-10 dan huwa. Din hija sena unika qed niċċelebraw l-indipendenza, anniversarju tad-deb, u ridna nagħmlu xi ħaġa verament differenti. Imbarra dan meta tara wara l-medalja, tiftaħ il-pakkett u għandek ċertifikat. Li huwa il-suġġett kollu huwa numerat wieħed minn 957. Dak huwa ċ-ċertifikat. Fil-pakkett għandek ittra iffirmata. Issa din interessanti, din hija messaġġ minnaħa ta' Edi Fenek Adami. Hija ittra miktuba minnu messaġġ minnaħa tiegħu fl-okkażjoni ta' din il-publikazzjoni naturalment fuq xi xogħol. Qed jibgħat messaġġ fuq il-50 sena li għaddew fuq pajjiżna kif inbidlet pajjiżna. U inti is-sabiħa li għandek hija li hu Dr. Fenek Adami iffirma individwalment b'dati differenti. Jiġifieri min għandu dan il-pakkett se jkollu din l-ittra b'dan il-messaġġ bifirmata minnu bid-data. Dik hija t-tieni suġġett. It-tielet għandek. Daw interessanti ħafna xogħol, hekk issa għandna sensiela ta' bollo, issa ħadd tispjegalna anti x'inhu huma dawn. Mela din hija folja fejn iddiżinjajna bolla taż-żewġ protagonisti, għandek sheet sħiħa stess hawnhekk magħmuna mill-Malta Post u hawnhekk għandek l-istorja. Dawn huma bollol magħmulin apposta minnaħa tal-Malta Post. Ma ssibhom imkien min irid daw il-bolli irid bil-fors ikollu il-pakkett. Daw ma tistax mort tixtiehom minn għand l-istejxin li biex niftehmu daw ċittix ikollhom. Xej. Jiġifieri dan għandek hawnhekk storja ta' żewġ protagonisti hemmhekk u għandek il-folja tal-bolli.
mamuni minn Malta Post. Għawnek nishtiq, nħu l-okkazjoni u kolli ringrazzja il-Mary Gray Simpson minn Malta Post, għax tantenitni biex għamilna dan il-proġett mal-Malta Post. Polizija sħaġa interessanti għada. Dawn huma bolli 12 ġrajja fl-aħħar 50 sena. Dek kienet diskutibbli x'nagħmlu ma nagħmlux. Spjega lek għalxejn ħalli għal min qed iżegwina jifhem għal ma ġrajja qegħdin nirreferaw hawn. Il-professur Henry Frendo li kiteb il-ktieb u li għamel intervisti issa naslu għalih, kiteb għamel sinopsi żgħira hawnhekk fuq kull bolla li għandek mill-indipendenza l-hawn. Għandek l-indipendenza, għandek il-compulsory secondary education, għandek l-ewwel laqgħa li kellu Borgo Oliveri qabel fis-snin 70 ma dak li nar kienet tisseha l-komunità ekonomika Ewropew. Imbiliet il-folja tela l-Perit Mintov u hawnhekk għandek l-Uwaljanza fis-72 l-Er Malta li tant ikkontribwiet għall-ekonomija tagħna, Human Republika, it-tluq tal-Ingliżi fis-79, hawnhekk għandek drittijiet umani fl-87 reġgħu daħlu meta reġgħu bat. Naturalment dak iż-żmien 1987 kienet tant topika l-kwistjoni ta' drittijiet umani. Eżatt, hawnhekk iż-żjara ta' Bush u Gorbaċov. Din hija tmiem tal-gwerra birda li għandna kif fakkarna riċentament. Meta kienu ġew Bush u Gorbaċov u ndifnet il-gwerra birda fil-porta ma' żaxlok. Hawnhekk għandek iż-żewġerat li għamel il-Papa Ġwanni Pawlu fid-design u fil-2001. Dowel darbemmek il-li kien żar Papa f'pajjiżna. Pajjiżna, eżattament. Dawn, mbagħad hawnhekk meta dħalna fl-Ewropa. 2004. U għala dok Defenek għal għam jiġi Dr. Gonzi u dħalna fil-żona euro. 2008. Dawn il-bolli huma ddiżinjati speċifikament għal dan il-pakket ma jinstabu mkien. Hawnhekk għandek 12 bolla li huma 12 ġrajja memorabli ta' dawla ħar 50 sena. Naturalment, għal-min għandu l-qalbu l-istoria ta' pajizna, pero specialment għal-min huwa kollezzjonista tal-bolli, żguri li dan huwa xi ħaġa li jiswa d-deb, ħalli ngħidu hekk. Għandu pakket sabiħ. Huma affarijiet li ssibhom biss kif għadt inti f'din l-edizzjoni, f'dan il-pakket. X'għandna iktar? Issa mbagħad x'issibu jgħid iktar? Il-professur Frendo għamel erba' intervisti ma' Dr. Fenek Adami, Dr. Gonzi. Meta ngħidu intervisti, dawn x'tip ta' intervisti qegħdin nitkellmu dwar. Intervisti każwal il-ħajja tagħhom minn xi xaddew ifhimni hemm. Intervisti uniċi esklusivi għal dan il-ktieb biss. Tajjeb, għandek l-erba' individwi li huma permetti li daqsxejn Frank ħan ngħidha l-imlek hawnhekk. Hawnhekk għandek il-Dr. Fenek Adami, Dr. Gonzi. Nistgħu naraw fir-ritratti mhux hekk qed Fenek Adami, Lorenz Gonzi, Bonnici, Alfred Bonnici u Sendika Kjażami tillilhom naturalment. Ħallina bħalħana ma minnija. Jiġri dawn huma intervisti dwar il-ħajja tagħhom u l-esperjenzi tagħhom fil-kisbiet anke li seħħ f'pajjiżna ma dawn il-protagonisti li għaġu l-istorja politika. Bitratti anke kemm familja, kemm meta kellhom ħadu ġurament. Pero għandek fuljet, insomma, dan mhux ktieb bħal dan, però dan għandek ktieb interessanti ħafna li jmur li huwa ġurnat ħafna għal madan is-suġġett. Huwa ktieb mexxej ħafna wkoll fis-sens ina rajtu l-intervisti huma osra, ċari, diretti, b'ritratti sbieħ ħafna wkoll. Kemm tal-kisbiet li għamlu dawn il-protagonisti għal pajjiżna, però kif ukoll mhux linqas, hemm ritratti flimkien mal-familja tagħhom. Pereżempju, Lorenz Gonzi hawnhekk ritratt mill-isbaħ man-neputijiet. Hemmhekk ikolli ngħid miġbut meta Gonzi kien Prim Ministru, Dr. Gonzi kien Prim Ministru ġewwa il-palazz tal-Girgenti flimkien ma' Sinjura Gonzi meta kien ġiet il-Kanċiller tal-Ġermanja Angela Merkel f'pajjiżna. Alfred Bonnici, li naturalment mhux kien protagonista u lini fil-kisba ta' Malta independenti. Ma konċa għu intak izmin frek. Kelli l-opportunità li kolli Dr. Bonnici u kolli waqt il-programm iswed fuq labija tal-mimma jafx Dr. Bonnici u għu kolli personaċ interessanti. Ta' Enferek, il-president tal-komitat eżekutiv tal-partit nazjonalista. Infatti għu lek naraw ritratti u koll ta' Alfred Bonnici, ta' Dr. Bonnici mal-familja tijaw, umbat ma jistax jonqos u koll ma' Aleksander Kakijażammit, protagonista u lini fiż-żejtu, fiż-żminijiet mill-aktar diffiċ li l-sfortunatament ħallina fit-30 tal-Ulju ta' din is-sena. Mela dak huwa l-ktieb imbagħad il-parti fil-pakket fejn għandek il-ktieb tal-intervisti mal-erba' personaġġi. Intervisti naturalment minn Henry Frendo li mandu bżonn ta' ebda introduzzjoni għall-professjonalità tiegħu. Issa mbagħad naslu. Niġu għall-kolmu.
Ekko. Issa li ser namlu illi fuq l-screen ta' television, fuq l-screen ta' televizjoni se nkunu qegħdin naraw sensiela ta' filmati. Illi waqt li aħna nkunu qegħdin nitkellmu, se nkunu qegħdin naraw għaddejn dawn qed ukoll fuq l-screen ta' televizjoni tagħna. Ser naraw issa ritratti mill-isbaħ ta' pajjiżna u ta' diversi proġetti. Esperjenza unika. Qabel ma nibdew b'dawn ir-ritratti. Fl-istess waqt in-nies li qed bħalissa fuq it-television it-telespettaturi qegħdin jaraw ħut minn dak li tiġa rajna. Jiġri biex nieħdu l-opportunità sakemm naslu għal dawn ir-ritratti. Daw ritratti hemm spjega li ftit kif jittieħdu għax daw ħafna jsaqsuni kemm huma żbiehom min joħodhom u jekk hemmx il-Photoshop jiġifieri jekk daw ritratti ikunu ximbabsa mill-computer biex joħroġ daqshekk l-element sabiħ tagħhom spjegali. Dan għandna fotografi dan użaw issa 13 sena li jiġi Malta. Nużaw diversi kodba li namlu. U Enrico Formica mill-Italja, ġi madwar 60 darba sissa, ja fil-Malta naħseb iżjed mill-Maltin. Però aħna ma niġbdux digital. We still aħna għadna niġbdu slides, il-pellikola. Iġifieri inti għandek slides ta' madwar maximum 40 cm. Slide. Issa, wara dak niskanjawa, u għal niskanjawa mbagħad li hemm bżonn isir jekk inti tirranġa ftit il-kuluri tirranġhom, però digital Photoshop u hekk ma jidħolx xejn aħna. Mhux imbabsejn ir-ritratti bil-Malti. Ifhim, jekk jien għandu wajra dejjem quddiemi. Naturalment. Jekk jien għandu wajra dejjem quddiemi nista' neħħieh, jekk jien għandu tazza flart nista' neħħieha li normalment issibhom dejjem u malta. Però biex għamilna dan il-proġett biss. Kellu jiġi Malta ħames darbiet. Il-fotografu Italjan. Biex kelli nistenna l-aħħar ittratta bib il-belt, biex indaħħal bib il-belt, ġbidnieh madwar xahru nofsilu. Biex nġibu l-ittratt kemm jista' jkun. Mela, tiex nibdew naraw ftit issa. Issa dawn huma dan ikompli ma' sensiela ta' ritratti ta' edizzjonijiet illi kien tiġu ħarġu Malta 360 u xek, inkomplu hawnhekk qed spjega li fiċ differenza bejn dan u l-oħrajn tal ħana. Mhuwiex imsemmi 50-10-360. Tajjeb, però li tratti meħudin bil-kamera 360. Jiġbiri jekk inti tiftaħu tara tratti. Tajjeb, tara tratt tal-birgu bit-tliet bliet, xogħol meravilja ta' xogħol restawrat li sar ma tul daw is-snin. Jekk inti tiftaħ it-tratt ieħor, mod ieħor, mbagħad għandek it-tratt ta' Bormla. Issa daw ser nkunu qegħdin nidħlu fihom. Bħalissa li qegħdin naraw fuq l-iskrin ta' televiżjoni biex in-nies nimxu magħhom biex in-nies jifhmu eżatt x'qegħdin nagħmlu, dak huwa li għadna kemm rajna il-ktieb illi bis-sensiela tal-intervisti mal-. Dawk l-intervisti mal-erba' personaġġi. Mal-erba' personaġġi bid-diversi protagonisti. Illi jen fjom, mħut minnom tabelħa reċenti fil-kas, per eżempju, ta' Dr. Lorenz Gonzoħrajn, illi naturalment huma parte mill-istorja ta' pajjiżna, bħal dak li għandna kemm rajna, per eżempju, issa id-diskussjonijiet tal-indipendenza fejn kien preżenti għalhom ukoll Alfred Bonnich. U kif tiġi għadna Alexander Kakija Zammit illi żgur kien protagonista u lili fil-kisbiet tal-indipendenza, ma mhux biss ukoll fil-kisbiet kbar li għamel pajjiżna fil-indipendenza. U kisbitu ħra. Issa mela, ħalli nibdew, ġejna l-ħin issa li senaraw il-ritratti li konti qed tirreferi għalihom inti. Ritratti ta' Malta. Interessanti dal-kumment, the book is dedicated to all those who had the courage to grasp the future 1964 and 2004. Laqgħet li dak il-messaġġ. Ngħidlek għaliex, għax meta inti taf li l-protagonisti kienu Dr. Borċolevi u Dr. Fenek Adami, il-poplu f'kollu kien protagonistu koll għax għażel dawn il-daw żewġ avvenimenti. Għandek għandek l-introduzzjoni miktuba kollha minn il-professur Henry Frendo, għandek madwar 15-il kelma bħal-introduzzjoni u mbagħad hawnhekk tibda tara. Issa bdejna, mela, jispjegalna ftit dawn it-ritratti, per eżempju, hemmhekk fejn. Eżempju ta' Frank, kif kieku tara l-ritratt li ħadd 25 sen ilu u llum, jiena ma nistħix ngħid u nuża li il-fambus frażi ta' Herbert Ganado fejn kien qal rajt Malta tinbidel u jiena rajta tinbidel tliet bliet pereżempju. Minta tara tliet bliet li jisla bil-gubomla u fil-fond hemm il-belt. Illum għandek it-tratti tempi neolitiċi tagħna mgħottijin, ovvjament bil-fondi li tħadna tal-Unjoni Ewropea, illum kollha mgħottijin. Hawnhekk meta tara din il-meraviglja l-foss l-imdina. Żgur, hemmhekk meraviglja sabiħa. Tara, ġifieri għandek il-belt, tliet bliet u l-imdina. Kollha mill-ġdid.
Il-Marinas. Hawnhekk il-Marinas. Waħda mill-Marinas, għax inti għandek tliet Marinas oħrajn. Għandek minnaħa saq mill-Imsida sa San Mezon. Bil-negozji kollha li hemm madwarhom mill-ġurnata. Din hija it-tratt tal-qalbi ħafna dal 50 anniversarju minnu taf tiċċur ilu u hawnhekk l-għaxar anniversarju minnu tħallna. Hemmhekk huwa ritratt ta' ċelebrazzjonijiet. Ċelebrazzjonijiet fil-port. L-istess, l-airport, l-skypars, iċ-ċirkewa. Dawnuma kollha proġetti li saru li l-università. Inti tara l-università, mbagħad għandek l-MCAST inaħa tisfa. Dak għandek l-ICT building. Hemmhekk qegħdin naraw il-campus tal-università. Università. Jiġri meta inti tara biċċa Lufthansa Technik, l-industrija tal-manutenzjoni tal-ajruplani, roundabouts u toroq. Hemmhekk għandek it-triq li qiegħda ħdejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta naħseb hawnhekk għandek il-Freeport u Shipyard. Il-Freeport u Shipyard. Meta ngħidu roundabouts, roundabouts biss kollha llum titpaxxa s-suq u tara roundabouts kollha fjuriti u għandek it-toroq b'differenza enormi. Il-qorti li saret qabel is-sebgħin żmien l-epoka ta' George Boch Olivier. San Juan li llum kollu restawrat. Iktar ritratti hawnhekk qegħdin naraw bi pil-belt issa bil-proġett. Kif jista' jkun ħadni Renzo Piano. Il-barrakka. Dak huwa il-bridge tal-port, il-bridge il-ġolport. Dej tabella li konna li u għadna sal-lum niġbgħu narawha imxerda ma' Malta u hawnhekk. Il-proġetti kollha. Issa pereżempju iż-żoni industrijali ħalfa Bulebel. Dan hija t-teknopark titpaxxa tmur hemmhekk taraħ t-teknopark. Għandek mhux villaġġ. Hawnhekk għandek negozji żgħar speċjalizzati fabriki żgħar. L-istess rġajna hawnhekk it-tliet bliet. Hawnhekk jiena rikkomanda lil kulħadd. Hawnhekk jiena rajdar ktieb jiġifieri il-tisbieħ li għandek ta' tliet il-bliet huwa tal-meraviljli. Bormla però hawnhekk, kospikwa. Dan il-bridge li nfetaħ mhilux. Qed jgħaddilna l-ħin il-five star hotels. Jiġifieri però jien nixtaq Frank ngħaddi minbarra li tratti li hawnhekk tara anke ċ-ċittadella ta' Għawdex, il-ġmiel ta' xogħol ta' restaw li sar, il-lokandi li għandna t-toroq, ħanna ħafna affarijiet, il-waterfront, il-belt, marina oħra u l-cruise liner business. Dan meta kont ħadd 25 sen ilu kien ineżistenti. Jiġifieri għadda żmien u l-Malt u l-pajjiż. Żviluppa. Laqtitni l-frażi li għamilt fil-bidu ta' din l-intervista inti qed bħal Herbert Ganadu jiena rajt Malta tinbidel. Inti Herbert Ganadu kien tibgħa l-istorja ta' Malta tinbidel, inti poġġejta fir-ritratti. Ekku. Jiena meta bdejna l-ewwel kimma hija meta bdejna l-ewwel ktieb 25 sen ilu minn dik nhar l-ewwel minnha diversi kotba. Però meta inti tara l-istess postijiet, pereżempju il-Katedra ta' San Juan faċċata tiegħu 25 sen ilu kien hemm il-Monti. Illu mhux il-monti hemm, illum hemm paviment għal sabieħ u għandek fejn tista' tiekol u tieħu kafe, bl-umbrellel li mhom m'għandhom ebda riklam fuqhom. Kollox evolva, kollox tbiddel. Edi, fadlilna minuta biex intemmu din l-intervista li jiena fl-opinjoni tiegħi hija intervista interessanti ħafna għaliex qegħdin naraw dan il-ġmiel ta' ritratti li inti u tal-pakkett tant interessanti li inti permezz tal-Miranda qegħdin tippubblikaw. Kif nistgħu wieħed jakkwistassa naturalment? Dej il-pakkett kollu ma jinstabx mill-ħwienet, dan Miranda biss, mill-Miranda Publishers. Biex jordaħ direttament ma'. Miranda biss, jiġifieri mhux ħaġa li ssib fil-ħanut. Però qabel ma nagħlaq, Frank nixtieq nirringrazzja daw kollha li għenuni speċjalment waqt il-fotografija, nixtieq nirringrazzja l-Professur Frendo, nixtieq nirringrazzja il-John Zammit li kitib li il-captions għall-kull ritratt li għandi hawnhekk, il-Maria de Gabriele Sens li għandhom id-ditta Sens li ddiżinjat il-ktieb, il-Lombard Bank għenuni ħafna fil-medalja l-Edward Verrotta u l-Mary Grace Simpson mill-Malta Post. Grazie ħafna Proset, żgur li dawn huma
dinja xi ħaġa importanti ħafna għaliex tispjega mhux biss il-kisbiet kbar li jagħmel pajjiżna, però tina l-viżwal. Ħafna drabi ngħaddu minn triq qasnatu każ dik it-triq kien tkun inbidlet. Immorru fi proġett qasnatu każ dak il-proġett qabel ma kienx hemm. Immorru Pjazza San George ninsew li qabel kien parkeġġ tal-karozzi llum hemm funtana fejn wieħed joqgħod fejn wieħed jista' jara lil ma jisfel mal-mużika. Grazzi ħafna u proset minn ringrazzjak. Bekk ġejna fit-tmiem tal-programm Iswed fuq l-abjad tal-lum. Infakarkom li dan il-programm għandu repetizzjoni nhar ta' ħadd fil-3 u nofs ta' wara nofs nhar imbagħad it-tnejn fis-7 u nofs ta' filgħodu. Tistgħu segu edizzjonijiet passati minn fuq il-paġna tal-Facebook Iswed fuq l-abjad. Grazzi ħafna lilkom u l-kumplament tal-lejli tajjeb li kulħadd insellmilkom.